Il-Prim Ministru Robert Abela appella l soluzzjoni permanenti dwar it-tanker tal-gas Russu li l-ġimgħa l-oħra kien fil-mira ta' attakk barra mill-ibħra territorjali Maltin. It-tanker Russu Arctic Metagaz għadu bejn sema u ilma għal rieħu fl-ibħra internazzjonali jinġar mal-kurrent. Bastiment jinsab fl-SCR Maltija bħalissa mhux fl-ibħra territorjali li l-insew mill-ibħra territorjali u għalhekk inkomplu nsegwu dak li qed jiġi. Dr. Abela qal li Malta qed issegwi mill-qrib l-iżviluppi u tinsab imħejjija biex tattiva pjan ta' kontingenza jekk ikun hemm il-ħtieġa. Bħalissa l-pjan ta' kontingenza għadu ma ġiex attwat u nittama li ma jiġix attwat. Aħna għandna kollox li huwa in place biex jekk ikun hemm dik il-ħtieġa natwawh qed insegwu b'mod attent ħafna l-kundizzjonijiet tat-temp, żgurajna li jkun hemm l-assets kollha li huma meħtieġa biex jekk ikun hemm il-bżonn inkunu nistgħu niskattaw dak il-pjan. Il-Prim Ministru żied jgħid li sar ukoll kuntatt ma' bosta mexxejja Ewropej, fosthom il-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni biex il-kwistjoni tiġi indirizzata b'mod koordinat. Li hija sitwazzjoni li rridu nsibu soluzzjoni permanenti għaliha. Għaliex kif qegħdin bħalissa għandek dan it-tanker tal-gass illi qiegħed drifting, disabled mal-kurrenti u skont il-kurrent fejn imur għandek pajjiżi differenti li jistgħu jiġu impattati. Intant fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin, id-Deputat Prim Ministru Ministru tal-Affarijiet Barranin Ian Burge appella lill-Unjoni Ewropea biex tfittex mezzi biex tevita li bastimenti mill-hekk imsejħa flotta mistħajla Russa jidħlu fl-ibħra tal-Unjoni Ewropea. Dr. Burge għajjem il-każ tal-bastiment Arctic Metagaz u ressa it-ħassib ta' Malta dwar dan it-tanker tal-LNG u l-preżenza dejjem tikber ta' dawn il-vapuri fil-Mediterran. Waqt il-laqgħa fi Brussell, il-Ministru Ian Burge appella lill-Unjoni Ewropea biex tikkunsidra metodi ta' kif tevita li bastimenti jidħlu fl-ibħra Ewropej, possibilment permezz ta' skrutinju aktar b'saħħtu f'punti marittimi ewlenin ta' ċess bħas Suez u l-Istrett ta' Ġibilta.